L-oppożizzjoni wkoll konna b'mod ġenwin qegħdin nuru preokkupazzjoni tagħna din il-liġi. Il-gvern hija tinjora lil kulħadd. Ivvota il-grupp parlamentari kontra din il-liġi, kif nisallu, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti mill-petizzjoni tal-qdiet l-individwi tiġi diskussa mill-aktar fis mill-Kumitat Parlamentari Petizzjonijiet u Gvern jieqaf jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li xandret fuq Net Television u Net FM. Dan meta kienet jitkellem dwar il-liġi tal-kannabis li akkosta kollox irid idaħħal f'pajjiżna l-Gvern Laburista. Bernard Grech fakkar kif il-Gvern qed jibqa' għaddej minn fuq kulħadd u njora t-talba ta' 57 aqda u individwi, inkluż akademiċi u l-President Emeritu Mary Louise Colero Pleca li appellaw lill-Gvern biex iressaq emendi qabel ma tkun approvata l-liġi li tillegalizza l-użu ta' droga. Bernard Grech semma wkoll kif il-ġimgħa li għaddiet rajna rapport wara ieħor li konfermat dak li ilha tajt l-oppożizzjoni it-berbiq ta' flus il-poplu sar l-ordni tal-ġurnata infiq bla rażan bil-ħafna qed imorru għand il-ftit tal-qalba u għalhekk li l-oppożizzjoni tibqa' tinsisti biex il-Gvern jinvesti flusu fejn għandhom jiġu investiti fin-negozji, ristoranti, lukandi u ħaddiema tagħna. Għalhekk hemm bżonn bidla tal-pajjiż, għalhekk hemm bżonn laqgħa tal-pajjiż, għalhekk hemm bżonn direzzjoni ġdida f'dal-pajjiż, għalhekk hemm bżonn li jkollna Prim Ministru li huwa għali, għalhekk hemm bżonn li jkollna Prim Ministru li mhuwiex maħtub minn sħabu u li m'għandhom xejn x'jistgħu jgħidu fuqu li jistgħu jikkontrollaw. Għalhekk hemm bżonn Prim Ministru li mhux poġġu minn ta' qablu u jikkontrollat għaliex hekk bekk biss jista' jkollna tassew gvern ħieles li jerġa' jdaħħal is-serjetà fid-dipartimenti, fil-ministeri u l-infiq tal-flus il-poplu li huwa regolari u li isir għalli anke hemmhekk impetizzjonijiet ukoll il-kwalità tal-ħajja u l-amministrazzjoni tal-pajjiż però jkun infiq għaqli u serju u mhux berbiq bla rażan ta' flus il-poplu. Dwar l-għoli tal-ħajja, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kull ma jmur din il-problema tkompli tiżdied bil-Gvern jażel li jinjora milli jindirizza l-problema u semma fost l-oħrajn il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li twaqqaf fond nazzjonali intiż biex il-Gvern jassisti lill-industrija lokali, imprendituri u SMEs sabiex jitnaqsulhom id-diffikultajiet u spejjeż żejda kkawżati mill-insularità ta' gżiritna fl-ewwel sena ta' Gvern Nazzjonalista. Dan il-fond ser ikun ta' 40 miljun euro. Aħna, għaliex aħna jippurtana minnek, mhux bħal Robert Abela, aħna rridu nindirizzaw din l-ixu. Robert Abela jinteressaħ l-iskin u aħna jinteressana li nindirizzawa. Robert Abela ma jistax iħoss il-post tal-poplu wara l-eluf li tħallas minn konsulenti, imma min huwa għaddej bil-paga normali, min qed jgħaddi jew kien qed jgħaddi bleżat, illum lanqas jista' ilaħħaq mal-ħajja. Intant, dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19, Bernard Grech saħaq li l-ewwel priorità għandha tkun li nieħdu ħsieb lil xulxin. Il-vaċċin u l-booster urew li huma vitali biex insalvaw il-ħajjiet u jippermettulna nkomplu ngħixu bl-aħjar mod normali possibbli. Bernard Grech ħeġġeġ lill-Gvern biex ikun iktar trasparenti fid-dejta li jippreżenta u d-deċiżjonijiet li jittieħdu biex ma tintilifx il-fiduċja tal-pubbliku f'din il-battalja.